Fit-8 ġimgħat mindu daħlet fis-seħħ il-liġi tal-kera ġew irreġistrati 3600 proprjetà. 23% tal-kuntratti huma ta' sidien li qed ifittxu kirjiet ta' sentejn jew aktar. L-aktar lokalità popolari għal reġistrazzjoni tal-kirjiet hija San Pawl il-Baħar bi 17%. Isegwuha hemm il-lokalitajiet ta' Taslima, l-Imsida u Witilgħin. 85% tal-kuntratti ma jaqbżux l-€1,000 fix-xahar u l-proprjetajiet ivarjaw minn appartamenti sa vilel lussużi. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċini tal-Awtorità tad-Djar, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes qal li s-suq wieġeb mod pożittiv u spjega kif dan is-suċċess huwa xhieda tal-organizzazzjoni bla preċedent li teżisti fl-awtorità. Spjega li l-introduzzjoni tal-liġi waslet biex neħiet faxxa ta' nies li ma kinux qed jiddikjaraw it-taxxa tal-kera, filwaqt li l-inkwilin qed jibbenefika minn aktar sussidju. Tant li llum hemm 1500 persuna li qed jibbenefikaw mis-sussidju tal-kera, numru li rdoppja matul is-sena li għaddiet. Il-Ministru żied li dawn in-numri jagħtu stampa ċara tas-settur. Mir-rispons kbir li kellna matul daw 8 ġimgħat mis-sidien u rrid ngħid li ħossni kburi kemm mis-sidien u anke mill-inkwilini li qed jipparteċipaw f'eżerċizzju li huwa importanti. U anke l-ammont ta' benefiċċji li issa qed jiġu aċċessabbli anke min-nies mill-inkwilini dak juri biċċar li riforma qed taħdem u qed ikollha effett pożittiv ukoll f'settur bħal dan. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay spjega li s-suċċess ta' din il-liġi huwa msejjes fuq 3 aspetti. Qal li l-liġi laħqet bilanċ ta' protezzjoni bejn is-sidien u l-inkwilini qed telimina u tiġġieled l-abbuż u qed tuża sistema effiċjenti, tant li persuna tieħu biss medja ta' 20 minuta biex tirreġistra il-kuntratt. Din il-liġi qed tagħti wkoll il-libertà li jkun hemm kuntratti bejn il-partijiet biss għandha wkoll skop ieħor li tillimita l-abbuż. Naħseb din hija xi ħaġa li s-sedien f'suq illi ma kellux l-ebda gwida illum qed jara li jista' wkoll imur għand il-regolatur f'dan il-każ l-Awtorità tad-Djar sabiex anke jieħu dak li huwa ħaqqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.